a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-mulej magħkom u l-għodwa tajba lil kulħadd. U lilek ukoll. Min ra lili ra lill-Missier. Dan huma l-kelmiet li ħanisimgħu illum. Il-mulej qed jgħidilna li aħna lilu narawh fil-wiċċ ta' ħaddieħor, fl-umanità. Għalhekk illum fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni ħanitolbu maħfra ta' kemm il-darba aħna iddiskriminajna lil xulxin. Meta nkunu qegħdin niddiskriminaw lill-oħrajn, inkunu jiġifieri qegħdin inwarbu lil Kristu mill-ħajja tagħna. Għalhekk fil-bidu nistidinkom biex narfu n-nuqqasijiet tagħna. U ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox. U lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti ġedditna bil-mamudija imqazza. Għamel il-misteru tal-għajt iseħħ fina biex taħt il-ħarsien u bil-għajnuna tiegħek nagħmlu ħafna frott u nidħlu fil-għena tal-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispiritu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Is-sibt ta' wara tista' tgħid il-belt ta' Antiokkja kollha nġabret biex tisma' il-kelma tal-mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew bil-lejra u bdew imeru lil Pawlu u jidawlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu hekk hemm meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna ser induru fuq il-pagani. Għax hekk ordnanna l-mulej, jien għamiltek dawl tal-ġinus biex twassal is-salvazzjoni sa truf l-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk, il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Imma l-Lut xewxu n-nies twajba
u magħrufa kif ukoll il-gbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn riġlejhom u marru Ikonju. Iżda d-dixxipli ntlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. San risponsorjali. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien, l-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, l-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Jekk iżommu l-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu il-verità. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kieku araftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa il-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. U qallu Filippu: Mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu wieġeb: Ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier. Mela kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, imma l-missier li jammar fija qed jagħmel l-operi tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-operi stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-operi li qed nagħmel jiena u akbar minnhom qed jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. It-tagħlim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtijietna. L-aħwa daw il-ġranet għaddejna minn żmien ta' ferħ sabiħ ħafna. Nhar il-Ħadd li għadda, il-11 ta' Mejju waqt l-Urbi et Orbi, Robert Francis Prevost ta' l-ewwel messaġġ tiegħu lid-dinja.
Meta der fil-loġġa tal-Bażilika tal-Vatikan, dan il-Papa bl-isem ta' Leone 14 sellem lid-dinja kollha bit-tislima ta' Kristu Rxost u għalilna il-paċi ta' Kristu Rxost tkun magħkom il-koll. X'qalilna wkoll jiena ġbart id-diskorsi li għamel dakinhar fi 3 sentenzi. L-ewwel nett, għalilna id-dinja għandha bżonn dan id-dawl, għandha bżonn l-għaqda, għandha bżonn il-paċi u għandha bżonn is-sens ġdid ta' fidi. Imbagħad għalilna wkoll, tieni punt, biex aħna nerġgħu nibnu pontijiet kif kien ukoll jitkellem il-Papa, il-mibki Papa Franġisku. Il-pontijiet biex ikollna iktar dialogu bejnietna. U t-tielet ħaġa li għalilna l-Papa, għalilna aħna imsejħa inkunu knisja missjonarja. U missjonarja jiġifieri li tilqa' lil kulħadd bidejn miftuħa. Il-kulħadd fil-veru sens tal-kelma. Issa aħna qegħdin fir-rabaħat, fir-raba' ġimgħa tal-Għid. Illum rajna li fl-Atti tal-Apostli qamet persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba li kienu qegħdin ixandru il-messaġġ. U għaliex qamet il-persekuzzjoni? Illa għaliex il-belt ta' Antjokia kollha inġabret sabiex tisma' l-kelma tal-Alla minant Pawlu u Barnaba u x'ġara. Il-lut imtlew bilejra. U lil Pawlu għalilna llum il-qari bdew jidawlu lil Pawlu ara lejra xi twassal tagħmel. Però akkosta kollox il-kelma ta' Alla xejn ma waqqafha li tkompli tasal għand kulħadd. U ngħiduha kif inhi. Għalissa għadna ferħanin ħafna bil-Papa il-ġdid, però dalwaqt jibda jkollna wkoll oppożizzjoni bħalma kellu il-Papa ta' qablu Franġisku u anki papijiet oħrajn. Oppożizzjoni bħalma sabu Pawlu u Barnaba fil-qari tal-lum fil-belt ta' Antjokia. Għaliex? Għaliex lejra minn dejjem kienet teżisti, kienet għada u tibqa'. U anke fil-Knisja tal-lum ukoll dan id-dnub huwa ħaj fostna. Però l-Papa Franġisku ma ninsewx li ħallilna żmien ta' grazzja. Qegħdin fil-ġublew tat-tama. Għandna din is-sena kollha. U l-ġublew tat-tama se jitkompla wkoll fil-pontifikat tal-Papa Leone 14. Franġisku ħallilna wirt sabiħ li huwa l-ġublew. Il-ġublew li huwa avveniment reliġjuż kbir ħafna. Hija sena speċjali, jiġifieri sena tal-maħfra tad-dnubiet u anke il-pieni marbutin mad-dnubiet tagħna. U niftakru wkoll meta l-Papa Franġisku kien ħabbar dan il-ġublew, ir-Russja f'dak iż-żmien invadiet l-Ukrajina. U l-gwerra li faqqet dakinhar kompli ġabet fuq l-umanità biżgħat kbar. Biex ma nsemmux ukoll li minn dak iż-żmien sal-lum għandna wkoll il-gwerra bejn il-Pakistan u l-Indja li jollew ukoll rashom. U għalhekk l-aħwa biex ma ntawwalx, il-bniedem x'għandu bżonn? Il-bniedem għandu bżonn it-tama. Minħabba l-ġlied u l-gwerer, it-tama, minħabba l-mart u l-pandemiji, minħabba l-ġuħ u l-faqar, minħabba l-familji li qegħdin kontinwament jiġu mifruda, tant u li tiltima. Miljuni ta' persuni li qegħdin ikollhom iħallu darhom u anke pajjiżhom. L-ibħra tagħna li qegħdin isiru
ċimiterji ta' eluf ta' refuġjati u anke d-diżastri ekoloġiċi u l-kilba għal-flus u ħafna oħrajn. U għalhekk għandna din is-sena ta' grazzja l-aħwa, hija sena ta' indulġenza. Jiġifieri jitneħħa minn fuqna il-kastik etern. Matul din is-sena, il-Papa qed isejjaħ anke lilna biex inxandru din is-sena ta' grazzja. Ħafna qegħdin imorru Ruma biex jgħaddu mill-bieb, jidħlu mid-dlam għad-dawl. Imma l-dawk li ma jistgħux isifru anke fid-djoċesijiet tagħna ta' Malta u Għawdex ukoll nistgħu ngħaddu mill-bieb mid-dlam għad-dawl. Illa għaliex il-ftuħ tal-bieb jissimbolizza matul il-ġublew il-passaġġ li kull nisrani rid jagħmel mid-dnub għall-grazzja. Jiena nawgura illi meta naslu aħna qudiemu, ma jgħidilniex bħalma qal lil Filippu, ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Ħuti eżis nitolbu ħalli nibqgħu fidili mal-kelma ta' Kristu, ħalli nkunu tassew dixxipli tiegħu u narfu l-verità. Aħna u intennu mulej xeret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Mulej xerret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Nitolbu għar-reliġjużi ħalli jgħixu b'fedeltà is-sejħa tal-vokazzjoni tagħhom bħala persuni ikkonsagrati. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. Nitolbu għall-poplu ta' Iżrael li lilu saret il-wediet tal-patt il-qadim ħalli jasal għall-arfin tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. U nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex f'dinja ta' aljenazzjoni idawru l-ħarsa tagħhom fuq Ġesu li jagħti valur lil ħajjithom u jixħed dawl fuq id-dubji dwar il-ġejjieni. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. U nitolbu għalina biex nitolbu fi qbil sħiħ mar-rieda tiegħek u bekk naqilgħu id-don tal-Ispirtu fl-isem tal-mulej li mallem tat-talb. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-sliem u l-ferħ tiegħek. U f'skiet ta' qalbna llum nitolbu wkoll għal dawk it-tlet kandidati li dalgħodu fil-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt se jiġu ordinati presbiteri. Jew nitolbu għalihom. Dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni, ilqa' is-sagrifiċċju li aħna sejrin noffrulek u għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa li aħna inġbarna biex il-Alla rodulu ħajr. Huwa qeret il-ħażen tal-imoddi tagħna. Ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk l-aħwa jew f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret mad-dinja kollha, nimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema mal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Mulej inti l-qaddis, lajn ta' kull dusija, nitolbu l-barka tiegħek fuq il-ħobs u l-imbit u għamil li jsiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek il-Aziz. F'dik il-lejla meta Ġesu kellu kien imdawwar mal-aħwa, ħafideħ il-ħobs, għamel talba ta' ratti l-ħajr, newwirulhom għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kla Ġesu ħa il-kalċi, għamel talba ta' ratti l-ħajr, newwilulhom għalilhom ħudu jxorbu minnu il-koll. Dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Sakemm jerġa' jiġi, aħna nagħmlu dan b'tifkira tiegħu. Aħna noffru dal-ħobs li jagħti l-ħajja u noffru dan il-kalċi li jsalvana. U biċċa kontan li tolbuk mulej li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed li lna li nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja li tinsab imxerda fid-dinja kollha, li tolbu għal pajjiż fejn hemm il-gwerer, li tolbu għal qdusija tiegħu il-Papa Leone 14, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton li tolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. U ftakar ukoll mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom fil-għena tas-sema. Ħenn għalina l-koll miġburin hawnhekk, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli u ma' l-Qaddisin li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa issa ninaqdu fit-talba li taqadna bħala familja waħda, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabnik eħlisna mid-deni. U fit-tieba tiegħek atina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja tagħna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej li l-apostli kien jgħidilhom ejjew għandi u jiena nagħtikom is-slim il-paċi. Tħares lejn dnubietna mulej, ma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li inti trid fina. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf tal-Alla. Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Ħuti danu il-ħaruf ta' Alla, dan huwa dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħinin aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej irċevejna dan id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk ħalli dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifħira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Amen. Ibbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħur ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħinina tiegħek. L-ewwel misteru. L-Anġelu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima dik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tieni misteru tal-ferħ, Marija marit iżżur il-qariba tagħha Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Issilma lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilma lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilma lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, Ġesu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenera rwieħ kollha, l-aktar il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, Marija u Ġuseppi tilfu lil binhom Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talb tagħna Ġesu twilet għalina, li tkun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena ħajjaħlewwa, ta' matana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nittniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, u lina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tġisalt natek, ikun li tritin fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Trinità mqazzom Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li ziet safja. Itlob għalina. Om li ziet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immiktin. Itlob għalina. U faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġili. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġi inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.